għandi ittra li indbatet minn ħabsi bl-isem u bl-ID card, naturalment mux s-nizvela għar. U dan jirrakkonta eżattament xiet jiġri ġo l-ħabs l-lum. Għaw ġew edin flimbu perpetwu u mux tal-li ma sar xejn il-propaganda ta' żmien elezzjoni ġenerali li għaddiet, tal-li morna 100 sena tinfakkar sejfer. Waħda mill-ewwel affarijiet li għamel ta' qablu il-Ministru Manuel Mallija wara l-elezzjoni ġenerali huwa li kien mar il-ħabs fil-bitħa tal-ħabs blajja ta' Malta ta' Narkol u Viva l-Labor ta' merħba kbira x'kienu għedhom ħafna affarijiet fosthom l-amnestija, fosthom kif ħajamlu affarijiet tajbin ġewwa l-ħabs. Minħabba il-mismanagement, minħabba l-inċertezza li nħolqot fil-korp tal-pulizija u fil-ħabs bit-tibdil kontinu. Illum għandna gvern li ma jistax jikkonċentra fuq xogħlu. Meta jkollok korp tal-pulizija illi jibdel il-kummissarju 3 darbiet f'3 snin. Meta jkollok direttur tal-ħabs illi jkun Raymond Zammit illi huwa maqbut fl-anqbuta fil-qarnita ta' taffiċu tgerfix u l-korruzzjoni ta' dan il-gvern. Mhux bil-fors, taf x'jagħmel il-Prim Ministru ġimgħa l-oħra, ma jagħmilx bħal Carmelo Bella qalli ma jindaħax, jindaħal il-pulizija u jgħidilhom morru ta' ordni ta' il-ġeneral, l-imperatur ta' ordni lill-kummissar tal-pulizija, mhux imorru jinvestigaw Kastilja, mhux imorru jikkonfiskaw il-files Kastilja, mhux imorru jikkonfiskaw il-laptops Kastilja, bat il-pulizija, il-Lens Department u ġabu l-ħaddima tal-Lens kollha kriminali.